Well, hello, my name is Loka and I'm a special pug. I live in Belfast, Ireland and my favourite thing's a hug. Ma kienux biss in-nies li gawdew il-Baħar Malti f'jum Santa Marija. F'Baħar Iċċaq iltqajna mal-kelb li jġib l-isem ta' Archie li grazzi għall-inizjattiva ta' Gvern ġdid seta' jifriska ftit flimkien ma' sidin tiegħu. Sissuma 5 l-bajiet li fihom jistgħu jowmu il-klieb. Baħar Iċċaq l-aħrax tal-Mellieħa, il-ponta ta' Tinje, ix-xatt tas-Sajjieda f'Marsa Xlok u l-bajja tal-Batterija fix-Xwejni. Kull waħda minn dawn il-bajjiet hija mmarkata b'tabelli li juru li hu permess l-hawn bil-klieb. Il-bajjiet intażlu b'ċertu ħsieb biex ma jkunx hemm konflitt ma' bajjiet li ġew immarkati bħala bandiera blu. L-indaffa li sibna f'Baħar Iċċaq kienet xhieda tal-fatt li kull min imur jowm bil-kelb tiegħu rid isegwi regoli favur l-indaffa u l-ordni. Fost oħrajn bħalma jsir fi kwalunkwe ambjent, is-sidien iridu jnatfu wara l-klieb. Is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes kien ħabbar il-pjan tal-Gvern li għamel ċertu bajjiet aċċessibbli għall-klieb għall-ewwel darba fuq l-Istazzjon 1. Kien nhar is-Sibt li għadda li daħlet fis-seħħ l-inizjattiva li tkompli tenfasizza waħda mill-miri importanti tal-Gvern fil-qasam tat trattament xieraq tal-annimali.